Fil-waqt li l-Kap tal-Oppożizzjonijiet li jrid jiltaqa' mal-MCESD biex jiddiskuti l-isfidi fis-settur tal-enerġija, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Miriam Dalli diġà ltaqet u se tkompli tiltaqa' mal-MCESD biex tiddiskuti s-soluzzjonijiet fosthom l-akbar investiment fid-distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Sostna dan l-istess Ministeru għall-Enerġija hekk kif permezz ta' stqarrija ġie spjegat li l-imsieħba soċjali kienu għadhom u se jibqgħu jiġu aġġornati bl-investiment li qed isir fis-sistema tad-distribuzzjoni ta' pajjiżna, dan anke f'laqgħat li għalihom jattendu wkoll it-tekniċi. B'referenza għal dikjarazzjonijiet li għamel il-Kap tal-Oppożizzjoni tnejn, il-Ministeru rrimarka wkoll kif Bernard Grech irrefera wkoll għal kumpens meta l-imsieħba soċjali kienu involuti fis-sistema ta' kumpens li diġà ġiet infassla u li se terġa' titħaddem dan is-sajf. S'dan it-tant, kif anke kien spjegat mill-Ministru Miriam Dalli u tmexxija tal-Ena Malta fi press briefing is-sibt li għadda, il-Ministeru fakkar kif din is-sena diġà tqiegħdu 82 kilometru ta' cables taħt l-art u saru 32 substation ġdida. Fl-istess ħin sar xogħol fuq 36 transformer f'substations u sar il-bdil ta' 22 switchgear f'substations differenti. Dan bħala parti minn pjan intensiv li għandu jkompli jibni fuq ir-riformi fis-settur tal-enerġija fl-aħħar snin. Fl-ewwel fażi ta' dan l-investiment sar xogħol fiż-żoni ta' Witilajn, il-Kalkara, Bormla, il-Birgu, Żurriq, Ħal-Safi, Ħal-Kirkop, Ħal-Far, Ħad-Dingli, Ħaż-Żabbuġ, Ħalluqa, ir-Rabat, il-Mosta u n-Naxxar f'Malta. F'Għawdex saru xogħlijiet fil-Qala ta' Sannat, in-Nadur, Ix-Xleddi u parti minn Marsa l-Forn. Fit-tieni fażi tax-xogħlijiet li diġà bdiet se jsir xogħol mill-Marsa Siġġiewi u Ħaż-Żabbuġ, Ħaż-Żabbar u Rikasli, San Ġwan, San Ġiljan u l-Gżira, ta' Sliema u Ħattart, Birkirkara, Ħamrun u Santa Venera, f'Gura, Mellieħa, Buġibba u Awra f'Malta. Fil-waqt li f'Għawdex tkompla x-xogħol f'Marsa l-Forn u x-Xara u se jsir xogħol ta' rinforzar fl-inħawi tal-Arb, Kerċem, Lasri, San Lawrence u r-Rabat Għawdex. Bejn l-2022 u l-2023 saru wkoll 80 substation ġdida, 18 kilometru ta' medium voltage reinforcements, 44 switchgear replacement, 22 transformer update u 145 feeder fost oħrajn. Ma dawn kien hemm ukoll l-estensjoni ta' ċentra d-distribuzzjoni f'Marsa Skala, fl-Imrieħel u f'Ħaltarxien. Bħala parti minn fażi oħra ta' investiment fid-distribuzzjoni se jsiru ċentri ġodda fis-Siġġiewi u fin-Naxxar. Dwar dan tkellem ukoll il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista fil-programm Paperscan fuq One il-Ħadd fejn sostna kif l-investiment fuq it-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku se jintensifika fix-xhur li ġejjin.